Qalb it-torturi tal-Libja f'post minn Siminalla ħarbu ftit tużżani fosthom Amara, Kader u Abdalla. Rikbu mbeżza għax il-baħar kien qalil, ħarbu inkab tat-tortura bl-ebda mod ma ridu jmorru lura. Għax hemm raw ih l-infern kundizzjonijiet ħżiena u muqżiżati, l-irġiel sfaw imsawta, in-nisa stuprati. Taħrab mill-Libja mhux għall-ħajja aħjar, taħrab mill-Libja għax fil-Libja hemm il-jassar. U dawn il-protagonisti tagħna impossibbli ma tarafx, kien għadhom tfal jaħasra 15, 16 u 19. F'nofs il-vjaġġ skussjat il-magna jiftakruh sew dan il-moment meta ma xefaq l-orizzont lemħu dal-bastiment. Elħiblu bastiment minn Palaw, il-kaptan ta' nazzjonalità Torka ridu jaslu bejnu badda ċappa ħadid jew lura il-Libja l-forka. Ma l-bastiment dawwar lejn il-Libja għadda fuqhom qajp il-biża. Ma nistgħux immorru lura jaħasra daw l-irġiel u l-istupru fuq dan nisa. Imma Ingliż ma kien jaf ħadd li fall dawn sħabna tlieta bdew jikkalmaw il-folla li fuq għajnejhom kienet tidher id-dieqa. Hemm sħabhom fuq di d-dajsa raw it-tfal imbikmin għax bil-ġoħ, bil-għaġġ u bl-ejja ommijiethom jolfqu għajnejhom masurin. Fil-pront raw is-suldati ġorru bandiera Maltija. Amara ħares lejn Abdalla, Kader l-issen dawn forsi għalikom jew għalija. Il-manetti kesħin mal-polozz madmin it-tlieta s-arrestati b'terrorizmu akkużati. U t-tlieta tpoġġew il-ħabs fir-rokna birda tal-ogħla sigurtà u minkejja li salvaw il-ħajjiet issa sfaw bla libertà. Il-ħiblu t-tlieta jiexu Malta tliet darbiet fil-ġimgħa jiffirmaw għand il-pulizija. Ta' spiss iridu jmorru l-qorti jinsistu li huma mingħajr ħtija. Il-kawża reġa' differita għal snin twal issa fuq dil-gżira magħluq il-bieb għax il-ġustizzja timxi bħal nemlu u l-issuwed titrattom ta' klieb. Ħarġet il-lista tal-akkużi qed jaffaċċjaw ħajjithom maqfula. M'hemmx li l-istat ikun klementi u maż-żgħir jieqaf juri dil-ħdura. Ja Avukata Ġenerali, fidejk il-ħiblu tlieta, aqba dawk l-akkużi u tfaħħhom barra t-tieqa. Avukata Ġenerali, fidejk il-ħiblu tlieta, aqba dawk l-akkużi u tfaħħhom barra t-tieqa.